Iċ-Ċentru Edukattiv tal-Imsida u l-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà fi ħdan l-Università ta' Malta waslu għal qbil li se jwassal biex is-sistema edukattiva f'dan iċ-ċentru edukattiv tkompli ssir iżjed inklusiva u mfassla skont il-ħtiġijiet ta' kull student. Dan se jsir permezz ta' kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partijiet li se twassal biex diversi studenti universitarji jibdew jaħdmu f'dan iċ-ċentru biex flimkien mal-istudenti jiżviluppaw programm edukattiv ġdid. Programm li jifhem iżjed il-ħtiġijiet tal-istudenti u li jfassal modi ġodda dwar kif l-allima għandhom jaġixxu maż-żgħażagħ f'ċirkostanzi li joffru sfidi. Il-professur Andrew Azzoppardi, id-dekan tal-Fakultà tat-Tisħiħ Soċjali fl-Università ta' Malta, spjega ma' One News li dan il-ftehim jgħin biex l-Università tuża r-riżorsi tagħha biex tibni pont bejna u bejn l-istituzzjonijiet edukattivi l-oħrajn. Ftehim importanti ħafna fuq diversi livelli se nkunu qegħdin nitkellmu niddiskutu mal-iskola in partikolari, se nkunu qegħdin nirriflettu nippruvaw naħdmu magħha anke fuq livell ta' ħsieb ta' fejn nixtiequ kif l-iskola tista' titjib, se nkunu qed nagħmlu xogħol bħala fakultà mal-istudenti permezz l-istudenti tagħna stess u se jkun hemm imbagħad riċerka li se tkun qiegħda ssir, riċerka li se tkun qiegħda issir bisħab mal-iskola biex nippruvaw nifhmu aktar x'inhuma l-bżonnijiet imma kif nistgħu nirrispondu għal dawk il-bżonnijiet. James Camilleri, il-prinċipal tal-kulleġġ li se jibbenefika minn dan il-ftehim, iddeskriva l-ftehim bħala opportunità biex iż-żewġ partijiet isaħħu l-edukazzjoni tal-istudenti. Se jibbenefikaw għaliex l-esperjenza li tista' toffri l-Fakultà tal-Edukazzjoni maġuna mal-professjoni tal-allima fl-istess skola ħadd kompli tagħti servizz verament relevanti għal dawn l-istudenti li forsi li kieku ma jingħatawx dan is-servizzi kieku nitilfuhom mis-sistema edukattiva. Din l-inizjattiva se tkun qed taħdem id fit mal-inizjattivi l-oħrajn li qed jiġu implementati fis-sistema edukattiva fosthom ir-riforma fl-eżamijiet u fil-homeworks. Dan biex l-esperjenza edukattiva ta' kull student tkun waħda infassla fuq l-ħtiġijiet tal-istudenti kollha u jiġu sfruttati l-ħiliet kollha fil-massimu tagħhom.